In-numru ta' familji li jiddependu minn ikel mogħti b'ġenerożità mill-Food Bank fl-aħħar ġimgħat żdied bi kważi 300 familja. Hekk kif il-virus tal-COVID-19 għadu qed jiġi trasmess lokalment, aktar familji u individwi qegħdin jaqgħu fil-faqar reali. Il-Food Bank Lifeline Foundation qed tara żieda fil-familji vulnerabbli li jiddependu minn food packs ipprovduti kull ġimgħa. Jane Mizzi, membru tal-bord li jmexxi il-Food Bank, qalet li n-numru żdied minn 130 familja fil-ġimgħa għal kważi 300 familja, ċifra mistennija tiżdied aktar fil-ġimgħat illi ġejjin. Bħalissa madwar 2000 familja li qed ikunu provduti l-ikel minn food banks varji. Intant f'konferenza tal-aħbarijiet li saret matul il-jum tħabbar li l-awtorità tad-djar se tkun qed tħallas 80% tal-kirjiet għal dawk li għandhom post tal-gvern. Il-kap eżekuttiv tal-awtorità tad-djar qal li l-ewwel linja ta' difiża għal dan il-virus hija d-dar. Għalhekk saħaq li ma setgħux ma jkunux minn ta' quddiem biex jagħtu aktar għajnuniet għal min qed isib diffikultà f'din is-sitwazzjoni li qed ngħixu fiha.